Żvelat każ skandaluż ta kif fondi pubbliċi kienu jintużaw biex f'Għawdex jinqdew persuni li kienu votanti potenzjali tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Jirriżulta li kostitwenti tal-eks Ministru għal Għawdex gawdew minn xogħol ta' kostruzzjoni b'xejn. Kien fil-fatt żewġa Anthony De Bono li kien jaħdem fl-istess Ministeru li kien jieħu ħsieb li x-xogħol isir u minn flus maħruġa mill-istess Ministeru. Uħud mix-xogħlijiet privati seħħew ftit qabel jew saħansitra dakinhar stess tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Minħabba n-natura illegali tiegħu ix-xogħol kien isir mingħajr sejħiet tal-offerti u li biex jitħallsu il-kuntratturi kienu jibagħtu l-invoice lill-Ministeru ta' Għawdex dwar xogħol ieħor li ta' parsi kienu jwettqu għall-Ministeru. Il-Malta Today tirrapporta li fost dawn ix-xogħlijiet kien hemm garaxx illegali mibni f'barriera, xogħol privat għal Sindku Nazzjonalist, xogħol f'ristorant, ġibja, garaxxijiet fin-Nadur, triq fix-Xara, xogħol f'Kamra tan-Nar, djar fiż-Żebbuġ u Santa Luċija Għawdex, xogħol f'Razzett u f'Forn, kif ukoll bini ta' ħajt fl-Arb. Jidher li Anthony De Bono nnifsu kien mhux biss responsabbli mill-invoices imma li kien hu stess li jakkumpanja l-kuntratturi u jinformhom dwar ix-xogħol xi wettqu. Barra minn hekk il-materjal kollu għal dawn ix-xogħlijiet kien provdut mill-Ministeru għal Għawdex stess. Il-kuntratturi involuti kienu minn tal-inqas 5 u l-whistleblower li żvela dawn id-dettalji sostna lil kuntratturi minkejja li kienu jafu li l-affarijiet ma kinux għaddejjin kif suppost ma kinux f'pożizzjoni li jirrifjutaw ix-xogħol. Fil-fatt sostna li huma kienu totalment dipendenti fuq ir-raġel tal-Ministru. Il-Malta Today irrapporta wkoll ir-ritratti tax-xogħlijiet marbuta ma' dan il-każ skandaluż jidher li għaddew lill-Pulizija. Filwaqt li jirriżulta li din il-prattika illegali kienet ilha għaddejja snin.